tal-pajjiż futur wieħed għandu, futur illi il-Partit Laburista maħkum minn dawn in-nies ma jibqax fil-gvern, li nagħtu il-poplu Malti lura pajjiż nadif permezz ta' gvern ġdid nazzjonalista. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li kellu mal-ġurnalist Jone Borġ fuq l-istazzjon Net FM fejn fakkar kif pajjiżna telaq bi gvern li kellu għeda li se jindirizza l-problema tal-elettriku. Bla ma qalilna li kellu roadmap li kienet iddiżinjata fil-korruzzjoni. Mill-bidunet kien evidenti illi il-kwistjoni tal-Electrogas kienet se tkun, u fil-fatt kienet, u l-lum għandna l-konferma, monument tal-korruzzjoni. Fl-aħħar sar magħruf li l-Avukat Ġenerali qed tirrifjuta li ssir pubblika din l-inkjesta, xi ħaġa li jidritt tal-poplu Malti Għawġi biex inkunu nafu l-verità kollha. Għandna Avukat Ġenerali li għada pupazz tal-Prim Ministru, għada pupazz tal-korrotti, tal-korruzzjoni, tat-tixħim f'pajjiżna. Apparti dan, anke dawk f'karigi għolja qed jibqgħu jipproteġu lil min hu involut fil-korruzzjoni. Kummissarju tal-Pulizija għal wieħed ngħid li 4-5 jew kemm kien hemm. Ma għamlu xejn. Anzi, jekk għamlu biex jostru, biex jaħbu il-verità. L-Avukat Ġenerali, il-preżenti u ta' qabel ma għamlu xejn. Anzi, jekk għamlu biex jiddefendu il-korruzzjoni. Il-Prim Ministri ma għamlu xejn, anzi, jekk għamlu minn kollox biex li jew wettqu l-korruzzjoni jew ipproteġew il-korruzzjoni. Bernard Grech qal li pajjiżna jeħtieġ tindifa mill-qiegħed bil-Partit Nazzjonalista u l-Partit Ħieles u Liberu li jista' jġib il-bidla, il-bot mill-korruzzjoni. Huwa każ illi biex pajjiżna jimxi l-qudiem irridu imbidlu il-gvern. U il-moment li kulħadd jifhem illi pajjiżna jista' jimxi l-qudiem biss billi nbidlu l-gvern u jitla gvern allura ġdid nazzjonalista, dak huwa l-mument fejn dan il-poplu ikompli fil-bidla illi għaddej illi beda b'mod ċar f'Ġunju li għadda, f'Ġunju tas-sena l-oħra, u illi allura issa se jkompli fit-triqtu biex lil pajjiżna jagħtih il-futur illi jixaqlu. Chris Simmamo għan Net News.